Skont il-Ministru Tonio Fenek ix-xogħol fuq il-Power Station il-ġdida ta' Dellimara suppost li kellu jkun lest sas-sena 2010. Meta kienet jaqra l-budget tas-sena 2009, il-Ministru Tonio Fenek kien qal illi jekk sas-sena 2010 l-pajjiż ma jinvestix f'impjanti ieħor tal-enerġija, mhux ser inkunu f'pożizzjoni li nipproduċu l-elettriku biżżejjed biex inlaħqu mal-ħtiġijiet tal-pajjiż. Fil-fatt għaliex il-Ministru ostingat li politikament kien responsabbli minn dan il-proġett ħalla dan l-investiment jaqalura fix-xhur li għaddew pajjiżna ħabba twiċċu ma' perjodi ta' tuħ tad-dawl. Ix-xogħol fuq il-Power Station ta' Dellimara beda fis-sena 2010 u l-BWSC, il-kuntrattur li rebaħ ix-xogħol għas-saret bidla fil-liġi, qed jgħid li jrid somma kbira ta' flus kull ġimgħa jekk ilesti qabel iż-żmien. Din is-somma kbira ta' flus tammont tal-150,000 euro kull ġimgħa. Ktieb tal-kumpanija Vassallo Brothers ippubblikat f'Ġunju li għadda jindika li l-BWSC ser tkun qed titlob dawn il-flus. F'dan il-ktieb il-kumpanija tal-benifattur tal-Partit Nazzjonalista Zarem Vassallo ftaħret illi ser tlesti x-xogħol ta' subcontracting li għandha fil-Power Station ta' Dellimara fi żmien rekord. Dak li qalet il-kumpanija ta' Zarem Vassallo jinkontrasta ma' dak li qalet l-Enemalta x-xahar li għadda. Dakinhar l-Enemalta qalet li x-xogħol fuq l-estensjoni tal-Power Station waqa' lura minħabba dawk li sejħet bħala protesti u oġġezzjonijiet tal-Partit Laburista. Sa dan it-tant mistoqsijiet li One News bat nhar l-erba' 10 ta' Awwissu lill-kumpanija BWSC baqgħu mhux imwieġba. F'dawn il-mistoqsijiet li reġgħu intbagħtu lil BWSC nhar is-16 ta' Awwissu staqsejna kemm tlesta mill-proġett, jekk hux minnu dak li qed tgħid il-kumpanija ta' Zarem Vassallo u meta ser ikun lest il-proġett. Madankollu minkejja li għaddew aktar minn 13 il-ġurnata minn meta bagħtna l-mistoqsijiet oriġinali sal-lum bqajna mingħajr risposta.